Kif żvela One News il-bieraħ il-pulizija arrestat it-tielet persuna involuta fis-serqa tal-ħadd li għadda u resqu għall-qorti it-tlieta wara nofsinhar. Ibrahim Hafez Ibrahim El-Degwi, Eġizzjan ta' 45 sena illi jgħix ix-xara f'Għawdex, kien akkużat li sseraq mal-2300 euro f'dieb u li kien fil-pussess ta' pistola. Meta ġie arrestat ftit sigħat wara s-serqa, il-pulizija sabu fil-pussess tiegħu id-deb misruq. Waqt li ż-żewġ ħallelin l-oħra Maurizio Zara u Johan Paċ kienu għedin jistennew fil-van b'wiċċhom motti, El-Degwi kienet jisraq fir-residenza tal-aħwa nisa anzjani fit-Triq il-Palma. L-Eġizzjan kien għadu fir-residenza meta l-pulizija bdew il-ġirja wara ż-żewġ ħallelin l-oħra it-tnejn mill-belt. El-Degwi ma ngħatax il-ħelsien mill-arrest u qed jinżamm fil-ħabs ta' Kordin. Sorsi qrib id-depo tal-pulizija konfermaw dak li żvela wkoll One News li għaddejja tfittxija għar-raba kompliċi. Huwa mifhum li dan kienet jistenna f'karozza qrib l-assa tar-Raħa Ġdid sabiex jinforma lil ħallelin b'xi ċaqliq mill-assa. Id-dar li minna saret is-serqa hija ta' żewġ aħwa anzjani nisa ta' 86 u 78 sena li dak il-ħin kienu għal qudiesa ta' 8.